Il-ħsarat fil-crash barrier issewew madankollu għadhom evidenti il-marki ta' waħda miż-żewġ vetturi involuti fl-inċident, marki illi jidhru fil-ħamrija. Wara li l-karozzi qabżu l-crash barrier u baqgħu għaddejjin minn fuq il-ħamrija, sabu dan il-ċint relattivament baxx, bil-konsegwenza li ż-żewġ vetturi spiċċaw għal isfel u li ta' madwar żewġ solari. Madankollu mistoqsija min mill-awtoritajiet se jerfgħu ir-responsabbilta sabiex ma jseħħux inċidenti simili f'dan l-istess post. Il-bidu tal-bypass ta' Santa Venera inti u sejr lejn il-Marsa hija meqjusa bħala black spot. L-ewwel inċident fatali seħħ fil-25 ta' Novembru tal-2007. Il-vittma, Alexia Maria Baldacchino ta' 21 sena, kienet sejra lura d-dar wara lejl xogħol. It-tieni inċident seħħ fit-22 ta' Ġunju li għadda. Sinclair Sammu ta' 25 sena missier ta' tifel ta' 2 sentejn u nofs ukoll kien sejjer lura d-dar wara li spiċċa mix-xogħol. One News staqsal il-Transport Malta dwar se tagħmel biex issaħħaħ is-sigurtà f'din il-parti ta' triq. F'kommenti li ta' Transport Malta qalet li fl-2004 nidiet assessjar tas-sigurtà fuq din il-parti ta' triq u allokat limitu ta' veloċità ta' 40 km fis-siegħa.